Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma llum tħaddan l-akbar flotta ta' vetturi li jaħdmu bl-elettriku. Dan wara l-investit f'37 karozza elettrika bħala parti minn investiment totali ta' 5 miljun euro biex il-flotta tal-Korporazzjoni tkun waħda li tiffavorixxi l-ambjent f'pajjiżna. One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Ivan Falzon hekk kif spjega li l-għan tal-proġett li qed jara tiġdid fil-flotta tal-Korporazzjoni huwa wkoll li tejjeb l-effiċjenza tas-servizzi tagħha. F'investiment ta' 5 miljuni fil-5 snin li ġejjin se nkun qed naraw flotta ġdida, flotta bi kredenzjali ambjentali, flotta moderna, flotta li se tippermetti l-ħaddiema tagħna jaħdmu biżjed kumdità, biżjed effiċjenza, biex il-korporazzjoni ikollha flotta li mill-età medja tal-lum li hemm 13-il sena, 12-il sena, 13-il sena, tinżel l-inqas mit 3 snin sal-aħħar ta' din is-sena. Il-Ministru responsabbli minn din il-korporazzjoni Mirjam Dalli sostniet kif dan l-investiment favur vetturi li huma ħbieb tal-ambjent tkompli turi kemm il-Gvern qed imexxi bl-eżempju f'dak li għandu x'jaqsam investiment sostenibbli, partikolarment fil-qasam ta' trasport. Fil-fatt hawn il-Ministru Mirjam Dalli sostniet l-effett pożittiv li se jkollhom dawn il-vetturi favur tnaqqis fl-emissjonijiet. Meta din nitkellmu dwar 37 karozza elettrika mill-flotta kollha li għandha il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qegħdin inħarsu wkoll lejn tnaqqis ta' 76,000 kilo ta' CO2 mit-toroq tagħna. Il-Ministru Mirjam Dalli sostniet kif il-Gvern mhux qed jieqaf hawnhekk kif qed jara li joħloq infrastruttura iktar b'saħħitha għal dawn il-vetturi flimkien ma' karrieri speċjalizzati biex ikunu jistgħu jwettqu l-manutenzjoni fuq dawn il-vetturi li kull ma jmur dejjem qed jibqgħu jiżdiedu f'pajjiżna. Kollaborazzjoni anke mal-MCAST qegħdin naraw li kors dwar karozzi elettriċi ta' ħafna iktar promozzjoni u eventwalment jiġi akkreditat biex il-pool tal-iskills f'pajjiżna insaħħuha ħafna u ħafna iktar.